Il-Gvern nieda konsultazzjoni pubblika dwar standards soċjali regolatorji għal servizzi ta' kura għall-anzjani b'kundizzjonijiet kroniċi u b'dipendenza għolja. Dan id-dokument jikkonsisti f'6 prinċipji li jistabbilixxu dak li l-anzjani u l-familji għandhom jistennew mis-servizz, kif ukoll il-livell ta' kura li l-professjonisti għandhom joffru lill-anzjani. Fost l-oħrajn, saret ċen dwar id-drittijiet ta' residenzi u t-teħid ta' deċiżjonijiet, pjan personali ta' appoġġ, il-kura tas-saħħa soċjali u anke dik personali tal-anzjani residenti fid-djar għall-anzjani. F'konferenza tal-aħbarijiet fit-tnedija ta' din il-konsultazzjoni għal dawn l-standards regolatorji, is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u anzjanità attiva Anthony Ġusdiċelis qal li dan huwa l-ewwel sett ta' standards li ġew stabbiliti fis-settur tal-anzjani. Huwa spjega kif dan il-Gvern qed jagħti direzzjoni ċara wara li diġà ta' l-importanza xierqa lill-anzjani permezz ta' żidiet fil-pensjonijiet u investimenti li sar f'diversi residenzi tal-anzjani.